Jum ieħor ta' tħarbit fl-iskeda tal-Ermolta kif titjira lejn Palermo li kellha titlaq dalgħodu minn pajjiżna għadha ma telqitx u l-passiġġieri qed jitħallew mingħajr informazzjoni. Anke fi Sqallija passiġġieri jinsabu frustrati għal fatt li tħallew bl-ebda tip ta' informazzjoni dwar it-titjira lura lejn Malta. Fost dawk li kummentaw fuq dan il-każ kien hemm l-avukat Bernard Grek li esprima l-frustrazzjoni tiegħu għal fatt li dwar sitwazzjonijiet bħal dawn donnu li ħadd mhu responsabbli. Jibqgħu jitrattawna bħal nemel sakemm nibqgħu iċċassati. Jeħtieġ nagħmlu l-kuraġġ u mmexxu messaġġi bħal dawn. Din mhix politika, din dinjità, stqar l-avukat Grek. L-ajruplan li suppost star minn Malta llum fil-5:09 ta' dalgħodu KM 662 spiċċa telaq minn Malta fis-satejn ta' filgħodu lejn il-Litwanja. Mill-Litwanja telaq fis-6 ta' filgħodu u għadu kif wasal Korfu. Dan ifisser li l-Ermolta kienet taf u għadha taf li m'għandix soluzzjoni għal diversi passiġġiera ta' titjira fosthom binti u ħabibta, spjega Bernard Grek li issa ilhom fil-gate tal-airport mill-4:09 ta' filgħodu. Jaddu iż-żmien bik u jħalluk tistenna anqas biss jgħidulek se jiġri għax anqas għandhom idea. Kienu bosta dawk li esprimew ir-rabja tagħhom fuq il-midja soċjali għal mod kif qed jiġu trattati buħud saħansitra jallegaw l-uffiċjali tal-Ermolta li spiċċaw jgħidu f'wiċċhom